Li ttella l-ħitan mhijiex soluzzjoni għall-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat li wara s-summit tal-immigrazzjoni innota l-ispirtu ta' onestà f'diskussjoni mill-iktar sinċira li bih seħħet din il-laqgħa. F'konferenza tal-aħbarijiet wara tmiem is-summit il-Prim Ministru Malti innota l-messaġġ politiku b'saħħtu li qed jitwassal. Fil-waqt li l-Unjoni Ewropea pajjiżi kritika l-ieħor dwar din il-kwistjoni kollha, il-ewwel qed tkellimt illi naħseb llum il-ġurnata l-Unjoni Ewropea għandha s-saħħa politika u morali li hija l-uniku kontinent fid-dinja, l-unika organizzazzjoni fid-dinja illi qed tagħmel xi ħaġa verament ikkoordinata fuq il-kwistjoni ta' l-immigrazzjoni. Il-Prim Ministru innota li l-ftehim ta' rilokazzjoni ta' 120,000 refuġjat seħħ minkejja nuqqas ta' qbil unanimu. Sinjal ċar li l-Ewropa ma tistax tibqa' ostaġġ ta' numru żgħir ta' pajjiżi. Deċiżjoni li temmet id-dibattitu dwar jekk il-pis tal-immigrazzjoni għandux jintrefa' bejn il-pajjiżi b'mod volontarju jew le biex issa daħlet sistema li trid tiġi implementata. Sinjal mibgħut li l-affarijiet verament qed jinbidlu. Fl-istess waqt il-Prim Ministru ma naqas milli jikkritika lill-Unjoni Ewropea għan nuqqas ta' viżjoni globali u mhux reġjonali tal-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Nippretendi diskussjoni u outlook ferm iktar globali u iktar ambizzjuż milli smajt illejla u dan qedtu l-isħabi. Li qisna qegħdin naħsbu li l-ixxu tal-immigrazzjoni hija ixxu tal-Ewropa biss u tibda u tispiċċa mis-Sirja. Mhux veru. L-Ewropa għandha tieħu leadership. Tieħu leadership fuq livell globali, tieħu leadership fuq livell ta' ġnus maquda, illi rridu nkunu aħna bħal Ewropej li ngħidu li hemm bżonn istituzzjonijiet ġodda, regoli ġodda, illi inħarsu biex din l-ixxu tiġi trattata. Barra minn hekk il-Prim Ministru innota kif issa m'għadhomx il-pajjiżi tal-Mediterran biss li qed iħossu l-problema tal-immigrazzjoni. U żied jgħid li s-sistema ta' Dublin issa hemm dubji fuqha u hemm realizzazzjoni, anke fost dawk li ma jaqblux li tinbidel, li din ma taħdimx. Il-Prim Ministru tenna li pajjiżna issa jinsab f'pożizzjoni li mhux jitlob għal għajnuna, anzi qiegħed joffriha. Fil-fatt pajjiżna bħal pajjiżi l-oħra se jagħti l-appoġġ tiegħu u se jagħmel dan fil-limiti tiegħu mingħajr ma dan ikun ta' biżżejjed fuq pajjiżna jew il-finanzi tiegħu.